L-avversarju tiegħi huwa il-faqar, il-korruzzjoni u l-ħażen, qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat fuq TVM waqt il-programm Realtà. Adrian Delija qal li jeħtieġ li nfittxu rrieda tajba u niġġieldu għal poplu Malti kollu meta għandna gvern li hu mifni bi ħsara u ħakma kriminali. Jien l-avversarju tiegħi mhux qiegħed fil-Partit Nazzjonalista. Jien l-avversarju tiegħi laqas huwa l-Partit Laburista. L-avversarju tiegħi huwa il-faqar. L-avversarju tiegħi huwa l-korruzzjoni, il-ħażin, dawk illi jimmanipolaw is-sistema fiż-żewġ partiti biex jibqgħu jirrenjaw huma għall-interess tagħhom u tagħhom biss. Jien nagħmel stedina għal kull Malti u għal kull Awċi, għal kull Laburist, għal kull membru fil-Parlament, fil-Gvern Laburista illi jiġi fil-ġlieda kontra l-ħażin favur iż-żgħir, il-fqir, il-ħaddiem ħanġibulhom lura €250,000 kuljum. Adrian Delija kompla li fl-aħħar jimżam siket għax il-kariga tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista titlob minnu kawtela u rispett lejn dak kollu li kien se jiddeċiedi l-President skont dak li tistipula l-Kostituzzjoni. Kompla li tkellem eżatt wara d-deċiżjoni tal-President forma ta' rikonċiljazzjoni. Spjega li l-ġest ta' ħbiberija baqa' jagħmlu għax fittex dejjem l-interess tal-partit u tal-pajjiż. B'dawn l-interessi se jibqgħu l-qofol tal-ħidma tiegħu. Ma kull attakk li ħareġ kontrija flok irreaġixxejt jiena ftaħt lid tal-ħbiberija. Ma kull kritika li kelli jien poġġejt bil-qeda nisma' flok ħajjart. Adrian Delija qal li fil-jiem li ġejjin se jkun qed jieħu numru ta' deċiżjonijiet li se jgħinu aktar u aktar fit-tisħiħ tal-partit fosthom tibdil fil-karigi tal-kelliema tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li fl-aħħar snin wettaq ħidma li wittiet it-triq għat-tiġdid fih dan il-partit. Madankollu jħoss li jeħtieġ li jsir aktar biex l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tkun tan-nies u viċin in-nies bil-ħsieb ewlieni jibqa' l-ġid komuni tal-poplu Malti u Awċi. Mhux fuq l-idejn moħbija u l-idejn mikxufa jinteressani jien jinteressani fil-qlub ta' dawk kollha illi ħabtu għall-partit tagħna, illi ħabtu għall-pajjiż tagħna. Jien f'dawk interessani ma dawk irrid nitħaddat lil dawk irrid nagħti l-ikbar importanza. Irridu nagħtu r-rispett lejn kulħadd, imma rridu litteralment narġgħu ninvestu fl-eruq tagħna. U l-eruq tal-Partit Nazzjonalista huma n-nies, huma l-poplu, huma l-dawk kollha illi jridu jagħtu kollox għal pajjiżhom imma jistennew ftit biss lura. Ċertament mhux kollox. Meta mistaqsi dwar kliem ta' mibeda fil-konfront tiegħu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista wassal appell biex fil-politika ma nużawx lingwaġġ li jweġġa u li jkisser lil persuna. Minnaħa tiegħu qal li se jibqa' jaħdem biex bemilu iwettaq politika ġusta u ekwa. Adrian Delija qal li rridu ninaqdu l-kol flimkien biex inħarsu lil Malta, lill-ambjent tagħna, lil-uliedna u nattiraw investiment ġdid. Meta mistoqsi dwar ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja u qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' joffri l-għajnuna kollha tiegħu biex fl-iqsar żmien possibbli u wara l-konsultazzjoni meħtieġa isiru r-riformi li huma xierqa. Qal li dan kollu jwassal għal firxa aktar wiesa tal-poter f'pajjiżna u nassiguraw li konna checks and balances kollha meħtieġa.